F'intervista fuq One Radio, il-Prim Ministru Robert Abela tkellem dwar il-konferenza li l-Partit Laburista ser ikun qed jagħmel fit-tmiem il-ġimgħa li ġejja bit-tema Inġeddu lil Malta flimkien. Huwa spjega kif il-Partit Laburista dejjem kien dak li ġab il-bidla f'pajjiżna fosthom anke fil-qasam ta' drittijiet ċivili. Hawnhekk huwa kontrast tas-sitwazzjoni li għandna f'pajjiżna llum ma' dik ta' qabel l-2013. Taf kienu jgħidulek nittolleraw, sa nittolleraw naslu, u dik kienet ir-realtà ta' x'kien jingħad in-narrattiva x'kienet sa x'tolleranza. Mela inti tkun katalista ta' bidla f'dan il-qasam u l-Partit Laburista rajna li kien katalista li llum nistgħu ta' bilħaq nitkellmu li pajjiżna huwa champion fil-qasam tat-tisħiħ ta' drittijiet ċivili fadal x'nagħmlu u naslu għalihom ukoll. Il-Prim Ministru Robert Abela tkellem dwar iż-żjara uffiċjali li l-Prim Ministru Libjan Abdul Hamid Bejba għamel f'pajjiżna qal kif din iż-żjara it-tema tal-immigrazzjoni irregolari ma kinitx ewlenija hekk kif dawn l-aħħar xhur qed naraw il-frott tal-ħidma li saret. Fid-darbtejn li żorna l-Libja darba taħt il-Prim Ministru Dbejba f'April li għadda. Darba oħra fi żmien il-Prim Ministru Serraj, imbagħad meta l-Prim Ministru Serraj ġie Malta, kienet it-tema ewlenija għalmenu minn naħa tagħna li xtaqna niddiskutu, imma mbagħad il-ħidma li saret mod konsistenti minn hemmhekk il-qudiem waslet biex rajna li f'dan is-sajf kellna tnaqqis sostanzjali fil-wasliet ta' immigranti irregolari f'pajjiżna. Stqar kif mal-Prim Ministru Libjan tkellem dwar l-importanza li jkun hemm l-istabilità fil-Libja, spjega kif din l-istabilità hija kruċjali wkoll għad-demokrazija u l-proċess demokratiku fil-Libja. Il-Prim Ministru spjega kif issem bżonn li tiżdied il-konnettività bejn pajjiżna u l-Libja sabiex ikompli jikber l-investiment bejn iż-żewġ pajjiżi. Innota kif il-Prim Ministru Libjan għażel lil pajjiżna biex ikun wieħed mill-ewwel li jżur uffiċjalment. Qal li dan juri s-sinifikat qawwi li għandu pajjiżna fix-xena internazzjonali. U għatem jappella lin-nies sabiex mhux biss jipparteċipaw għal konferenza tal-Partit Laburista bit-tema Inġeddu Malta flimkien fit-tmiem il-ġimgħa d-dieħla iżda sabiex jipparteċipaw fil-politika b'mod inġenerali. Qal il-Partit Laburista dejjem kien katalista li minnu nibtu l-aktar idejat importanti. U hawnhekk semma l-miżura ta' childcare b'xejn li rat ir-ritorn ta' ammont kbir ta' ġenituri li daħlu lura fid-dinja tax-xogħol. Hawnhekk semma kif qabel l-2013 il-mentalità kienet waħda li tasal biss sat-tolleranza tas-sitwazzjoni kif kienet. Madankollu llum għandna gvern li huwa katalista tal-bidla. Qal kif din il-konferenza fit-tmiem il-ġimgħa li ġejja se jkun qed tħares lejn dak li ksibna fil-passat filwaqt li tħares il qudiem lejn x'bidliet irridu f'pajjiżna għas-snin li ġejjin. Ejja nkunu autokritiċi, imma bad fl-aħħar mill-aħħar ejja nkunu pożittivi wkoll u nħarsu lejn x'għandna nofru għall-futur ta' dan il-pajjiż tant sabiħ. U għalhekk l-istedina nerġa' nagħmel ejja għall-konferenza u l-istedina tagħna tibqa' waħda sabiex inġeddu lil Malta flimkien.